Ad l Rakat Alijef, ċittadin mill kazakstan indbato 20 sena ħabs brabta mal-ħtif ta' zoġ bankiera f'pajizu li wara instabu mejta. Min kija l-ogġezzjoniet tal pulizija lokali wara twissijiet li knusar dwaru mill-Interpol, Alijef inata permess speċjali ta' residenza permanenti f'pajizna. Fissijat li għaddew il-New Sport il-Jurektif għal li t-zissi irċavuta ta' 150.000 euro li avukat malti talab li l biex dan ikun jista' jistajn dan il-permess u li din irċavuta hija ta' interess partikolari għall-autoritajiet ġudizzjari Ewropej. Dan id-dettal sar maruf wara l nhar it waqt konferenza tal-aħbarijiet fi Brussel intqal li membri parlamentari Ewropej qed jinvestigaw allegazzjonijiet li l-Viċi Prim Ministru Malti Tonio Borċ ix-xaħħam għal 150 euro biex inħareġ dan il-permess. Jurek għal li ħlas ta' 150.000 euro kien ġustifikat għad diffikulta kbira biex il-permess speċjali ta' residenza permanenti inata l aljef -al Anki għalix il-gvern malti kien konxju minn natura sensittiva tal-kas. Skont avukati ġermaniżi il-vice-prem-ministru Tonio Borċ tħarrek anki bħala xut f'kawza fil-qrati dwar ħlasijiet minn Alijef u Martu l avukat malti taħħom u vice versa. Jurektif jajtukoll li sena ilu Tonio Borċ irċiva itra mill-Europarlamentari konservattiv ġermaniż Elmar Brock biex jikkjarifika l-affarijiet dwar il-kas ta' Rakat Aliev huwa mifhum li Borg ċaħad biz bil-fum l-akkużi li saru. Intqalu koll li fġunju ta' din is sena Tonio Borg kellu jiffaċċa mistoqsijiet dwar Alijef u għadjara f'pajizna ta' delegazzjoni mill-Parlament Ġermanis. Il-Kommissarju Ewropew Vivien Redding kienet talbet ukoll l awtoritajiet Maltin biex fil kasta tin tintalab assistenza mill-Unjoni Ewropea. Talba li skont li jurektif il-Gvern Malti baqat ma' amil. L-allegazzjonijiet kontra Tonio Borg f'dan il-kas mistenni jitt'ajmu mill-ġdid nar it-tlieta, meta huwa se jiffaċċja sensiela sħiħa ta' mistoqsijiet, waqt il-proċess li għandu jwassal biex jinħatar kummissarju Ewropew minn John Dalli.